Is-settur agrikolu mhux talli ma narawhx bħala pis iżda talli se npoġġuh bħala pilastru ekonomiku ieħor li jikkumplimenta l-bqija tal-mudell soċjo-ekonomiku tagħna. Nanqalu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt żjara li jagħmel lin-numru ta' bdiewa u raħħala fl-imġar. Fil-messaġġ li għadda Bernard Grech qal li huwa kruċjali li nibqgħu nosservaw dak li huwa Malti u għalhekk għandha tiġi assigurata ekonomija tan-nies fejn toss dak li huwa naturali u tkattru b'responsabbiltà. Smajna illi għandhom problema anka fuq il-domanda minħabba anka żminijiet li qegħdin ngħixu u smajna wkoll illi il-prezz tal-prodott tagħhom minkejja li jkun prodott tajjeb mhux dejjem ikun prezz adekwat, prezz ġust. Irridu nifhmu illi l-bidwi jibati ħafna, jibati mhux biss minħabba l-elementi, imma jibati wkoll minħabba l-isfidi differenti għaliex illum il-prodott li jitkabbar għandu wkoll kompetizzjoni kbira minn dak li jiġi anke minn barra. U allura aħna li nemmnu ħafna fil-prodott Malti, nemmnu ħafna fix-xogħol tal-bidwi Malti, irridu bħala partit inkomplu naraw kif nistgħu tassew ngħinu l-bidja. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li s-settur agrikolu huwa l-qafas tal-ambjent rurali tagħna u għalhekk il-Partit Nazzjonalista irid strateġija ekonomika li tassew tirrispetta l-ambjent u l-kampanja tagħna. Aħna rridu illi l-ambjent tagħna, l-art rurali tagħna tkun parti importanti u integrali mill-mutur ekonomiku tal-futur tal-pajjiż. Bernard Grech tenna li jeħtieġ diversifikazzjoni intelligenti li tinkludi produzzjoni u rkupru ta' enerġija alternattiva bħala sors ta' tkabbir u l-ħolqien ta' patt soċjali ġdid mad-dinja tal-agrikoltura biex nippermettu li l-akbar numru ta' nies ikollhom aċċess għall-ikel ta' kwalità, ikel bnin bi prezzijiet raġenevoli fil-waqt li niggarantixxu li l-bdiewa dħul deċenti. Flimkien għal din iż-żjara mal-kap tal-Partit Nazzjonalista kien hemm id-deputat Nazzjonalista u kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Ambjent David Take u l-kandidati għall-elezzjoni ġenerali Alessia Bsajla Zammit u Alex Manġon.